Dan il-programm huwa mwassal lilkom minn Revlon. Sija tiegħi saret ma tkun trid tiġi mkien. Saret konxja wism il-problema tal-inkontinenza. Minkejja li t-tobba jagħtuha pariri dwar kif tista' tikkontrolla l-problema, xorta waħda ma tiġ taf. Aħna li neħdu ħsieb persuni anzjani, kif nistgħu ngħinuhom fir-rigward tal-inkontinenza? Ħafna drabi l-ewwel miżura li nieħdu persuna li tbagħti bl-inkontinenza hija li nagħmluha impoġġula ħarqa jew pull-ups. Importanti l-ewwel ħaġa li naraw l-inkontinenza minn fejn ġejja. Għax kultant l-inkontinenza tkun kawża ta' infection fil-pipi, pereżempju, jew inkella l-anzjan ikun ilu ma jkun ipporga allura jirriżulta li jkollhom konsegwenza ta' inkontinenza. Jew inkella ġieli l-inkontinenza tkun kawża li ma jħuqux imorru t-toilet malajr biżejjed ħabba problemi ta' artrite jew ħabba problemi oħra ta' mobilità. Allura importanti li l-ewwel ħaġa li nagħmlu meta anzjan persuna tkun inkontinenti naraw il-kawża x'inhi. Hemm numru kbir ta' każi li jkun jistgħu jissolvew mingħajr ma noqogħdu nużaw il-ħrieqi. Li minnhom kultant l-anzjan qishom jinaqsulu daqsxejn id-dinjità minn. Allura importanti li naraw il-kawża. L-inkontinenza tolqot lil miljuni ta' anzjani madwar id-dinja. Statistika turi li wieħed minn kull 5 persuni li jalqu l-40 sena ibatu minn forma jew oħra ta' inkontinenza. Imma l-inkontinenza tolqot lil kulħadd bl-istess intensità? Le, ma tolqotx lil kulħadd bl-istess intensità. L-inkontinenza tista' tkun fil-kbar u anke kemm fiż-żgħar, però iktar ovvjament ma nikbru hija problema iktar frekwenti. L-inkontinenza fin-nisa hija aktar komuni. Sa 85 sena l-inċidenza ta' inkontinenza fin-nisa hija doppju ta' dik fl-irġiel, però fl-età ta' 85 sena l fuq mbagħad l-inċidenza hija l-istess. L-inkontinenza fl-irġiel tista' tkun kawżata differenti minn inkontinenza fin-nisa. Per eżempju, inkontinenza f'nies li kellhom stroke jew li jibatu mill-Parkinson's jew jibatu mit-sokkor hija daqsxejn iktar frekwenti minn oħrajn li m'għandhomx dat tip ta' mart. Però ma tolqotx il kulħadd l-istess u bl-istess intensità jew severità. Għalkemm din hija xi ħaġa komuni, l-anzjani m'għandhomx jirrassenjaw ruhom li din hija xi ħaġa normali u daqshekk. Għandhom huma wkoll jippruvaw jelbu l-iskumdità ta' din il-kundizzjoni ħalli ma jtelfux mill-ħajja tagħhom ta' kuljum. Importanti li ma nħallux din il-problema taffettwhom speċjalment fil-ħajja tagħhom ta' kuljum. L-inkontinenza sfortunatament hija waħda mill-kundizzjonijiet li dak li jkun tiżolah mis-soċjetà. Dak li jkun jibda jiddejja joħroġ pereżempju jew jekk ikun imur xi għaqdiet jew xi laqat jew pereżempju jmur id-day center jibda jaqta' minn dan l-affarijiet għax jibda jħoss skomdu. Jibda jibża li n-nies qed jinnutaw li huwa inkontinenti jew kellha li qed ikollu din il-problema. Allura jibda jiżola ruħu fid-dar tiegħu jew tagħha. Allura importanti li kemm jista' jkun kif qed naraw il-kawża tal-inkontinenza x'inhi. Għaw il-mediċini li jistgħu jingħataw biex nevitaw l-inkontinenza jekk kien infection, pereżempju tista' tingħata l-kura, antibiotics, u għal problemi oħrajn hemm mediċini differenti. Ovvjament jekk wieħed jasal li fl-istat li ma jistax jikkontrolla l-inkontinenza, miżuri oħra li wieħed jista' jieħu biex jevita il-problema speċi li tkun
li ġelu jizolaħ mis-soċjetà. Tista' tuża pull-ups, tista' tuża pes speċjali li tikkontrolla l-problema. L-ideali f'kundizzjonijiet ta' dan it-tip u li wieħed jindirizza l-kawża li qed wassal għall-inkontinenza, kif ukoll forom ta' prevenzjoni li jistgħu jbedu ir-riskju li din il-kundizzjoni tiżviluppa. Mela, il-kawżiet prinċipali tal-inkontinenza huma mart bħal puplesiji, bħal Parkinson's, min ibati bit-sokkor. Hemm ċertu pilloli li jistgħu jikkawżawlek inkontinenza allura dejjem tajjeb. Meta jkollok din problema tmur għand it-tabib u tgħidlu l-pilloli li qed tieħu kollha għax jista' jkun pereżempju il-pilloli li ġeluk tagħmel pipi li nużawhom biex nikkontrollaw il-mart tal-qalb. Ġeluk tagħmel ħafna awrina f'ħin qasir, allura ġieli ma jkollok ċans li tilħaq it-toilet fil-ħin. Allura tieħu prekawzjonijiet li tkollok komod, pereżempju viċin. Jew kellha tkun preparat fil-ħin li tieħu dawk il-pilloli tkun viċin tat-toilet. Però l-inkontinenza tista' tkun ukoll ħabba problemi li inti ma tlaħaqx it-toilet ħabba problemi ta' mobilità. Min ibati bit-zokkor, pereżempju jekk kollu zokkor għoli ħafna jista' jkollu dil problema ta' inkontinenza. Allura ċertu mart jekk tkun kontrollat tajjeb jista' jevita li tkun inkontinenti. Fl-irġiel, pereżempju, min ikun inkontinenti ħabba problemi ta' prostata. Però da żmien saraw ħafna bejn pilloli u bejn operazzjonijiet għaw ħafna kura li tista' ssir għal dat tip ta' problemi. Tikka aktar fuq saħtek. L-anzjani li jieklu dieta bilanċjata, jagħmlu eżerċizzju fiżiku regolari, ma jpejpux u jżommu pis adekwat, għandhom anqas riskju li jibdew ibatu minn diżabilità fiżika kawża tal-età. Fl-anzjani huwa komuni li aktar mal-persuna tikber aktar jitfaċċaw problemi fiżiċi. Dawn il-problemi iwasslu għal problemi ta' mobilità, problemi biex wieħed jagħmel l-affarijiet l-aktar bażiċi b'mod indipendenti. Ir-riċerkaturi li mexxew studju kbir fl-Istati Uniti qalu li qatt mhu tard li persuna anzjana tibdel l-istil ta' ħajja tagħha. L-importanti il-motivazzjoni u li tkun imdawra b'nies li jagħmlula kuraġġ biex tibqa' attiva. Tikka aktar fuq saħtek nhar it-tnejn. Dan il-programm ġie mwassal lilkom minn Revlon.